Jismu Ġrajiet, il-ktieb li jiġbor fih 50 rakkont u aneddotu miktub minn missjonarji Maltin u Għawċin li servew f'pajjiżi differenti madwar id-dinja fi sninimoddija. Dan il-ktieb ġie mniedi mill-Uffiċċju Missjonarji Malti u Għawċi il-Missjo fil-Kurja tal-Arċisqof. Fil-ktieb hemm ir-rakkont ta' 50 minn fost total ta' madwar 700 missjonarju. Monsinjur Salvino Mikallef, direttur tal-Missjo, għalinna li l-idea nibtet waqt żjarat li kien jagħmel f'pajjiżi tal-missjoni. Il-missjonarji f'dawn il-pajjiżi ta' spiss kienu jirrakkontaw l-istejjer interessanti, uħud minnhom tal-biża' u oħrajn umoristiċi u li juħass li tkun ħasra jekk dawn jitħallew jintilfu. Kien hekk li beda x-xogħol biex jinġabru dawn ir-rakkonti biex issa tlesta dan l-ewwel ktieb. Charles Buttigieg, l-editur ta' Ġrajiet, qal li l-ħarġa ta' dan il-ktieb timliħ btama li jinġabru stejjer oħra biex jinħareġ it-tieni volum. L-Isqof Emeritu Monsinjur Paolo Darmanin li serva 32 sena fid-Djoċesi ta' Garissa fil-Kenja qal kif kemm il-darba persuni li għamlu esperjenza ta' missjoni kienu stqarru miegħu li fil-verità aktar kienu rċevew huma mill-esperjenza milli taw. Tkellimna ma' Father Vince Magro li 50 sena ilu kien telaq għall-missjoni fil-Peru. ħassejni sodisfat naħdem ma' dawn in-nies, imsieken speċjalment il-foqra, Los Indios u t-tfal, u l-lum is-soċjetà qiegħda tagħmel ħafna ġid. Biżżejjed ngħidilkom li għandna 7 saċerdoti Maltin u 7 saċerdoti minn hemmhekk stess. Is-sena l-oħra fi 17 ta' Frar 2017 dejna wkoll Kuba. Ġifieri s-soċjetà għandha ħafna futur sabiħ speċjalment fil-vokazzjonijiet. Il-ktieb Ġrajiet jiġbor fih stejjer umani ta' biża' ta' sagrifiċċju ta' mħabba miktuba minn missjonarji reliġjużi kif ukoll missjonarji lajċi.